Mela, ħaj kulħadd, nispera li kulħadd jinsab tajjeb. Jien Tony Ferrugia, l-strongman. Is-soltu nagħmel wieħed tas-saħħa għall-karità, għall-Putinu, għall-Darbjon, għall-Hospice, għall-Multi Autism Center, etc. U issa għandi spektaklu li ġej, naqra interessanti forsi għall-pubbliku kollu biex jiġi jarana. Dan l-spektaklu bil-isem The Battle of the Beasts, jiġifieri dan kompetizzjoni bejn l-strongman kollha tad-dinja kollha. Daw kollha ħajjiġu għaw, l-strongman kollha tad-dinja ħajjiġu għaw, u nagħmlu kompetizzjoni bejnietna. Issa dan il-kompetizzjoni ħajsir fit-2, 3 u 4 ta' Ottobru, u ġimgħa d-dieqla fit-3 fit-Tuesday ħajkun hemm press conference, il-press conference kbira ta' daw, ħajkun hemm l-strongman kollha hemm, ġifieri tad-dinja. U min jixtieq jiġi dan ħajsir fil-Università ta' Malta fil-Campus Hub fis-satejn. Min jixtieq jiġi you're welcome dik xejn. Tista' tiġi turgos magħna li tratti u hekk li xi tagħmel ejja magħna u dana. U mbagħad il-kompetizzjoni propri jibda fit-2 ta' Ottobru. Dan ħajkun hemm l-ewwel ġurnata ħjsir fil-Baja San George, San Ġiljan. Ħajkun hemm żewġ events, żewġ sfidi tas-saħħa. L-ewwel waħda beach medley, ħajkun hemm ħafna implements jgħidulhom bl-Ingliż implements differenti, sfidi differenti. Mbagħad it-tieni challenge ħajkun hemm belly flop challenge, so ħaġa naqa' tad-daq u dak, u forsi in-nixju pjaċira wkoll. U mbagħad it-tieni ġurnata ħajibda fit-3 ta' Ottobru. Issa ħan immuvja fil-Kawkara, fil-Fort Ricasli, ħanagħmlu il-WM, ħajkun hemm pawk, ħajkun hemm minn kollox, taħem. Din ħajkun hemm żewġ events, żewġ sfidi, wieħed minnhom resilience u t-tieni minnhom huwa combat, jiġifieri ħajkun hemm sumo wrestling, ħatara dawn il-monstri kbar jiġġieldu. U ħajkun hemm resilience. Naħseb din ħajkun hemm żewġ kolonni tal-Hercules jgħidulhom u iżommuhom min iżomm l-iktar ħin ħajjeba, ġifieri. U jien ħanagħmel xi wirijiet ukoll fuq il-pawk. Ġifieri ħanagħmel xi wirijiet tas-saħħa antiki li dejjem nagħmel jien fix-shows tiegħi. U ta' Mr. Cool, ġifieri, forsi wkoll ħajkun hemm Mr. Cool miegħi, l-strongman leġendarju Malti, ħajjagħmel xi stunts u xi wiriet tas-saħħa wkoll, għandu 75 issa ma għadu għaddej, jiġifieri jagħmel dawk li s-sfidi, u l-ikbar strongman f'Malta, ġifieri għandu 75 wieħed minn l-iktar strongman xejn fid-dinja wkoll, jiġifieri 75. U mbagħad l-aħħar ġurnata ta' din il-kompetizzjoni ħajsir fil-4 ta' Ottobru. Din ħajkun fil-istess post, Kawkara, Fort Ricasli, u ħajamlu sfidi tas-saħħa, strength challenge. U l-aħħar challenge huwa food challenge, strongman eating food challenge, jiġifieri min jiekol iktar. ħajkun hemm il-Guinness World Record holder hemm li mara li għandha ħafna records tal-Guinness li tiekol ħafna likel, ġifieri. U din ħajkun il-finali mbagħad il-sfidi tas-saħħa u din. U min jixtieq jiġi ħajju pjaċir mal-familja u ħajju pjaċir magħna wkoll. U nixtieq ngħid li jien ħajkun l-uniku strongman hemm naturali, jien dejjem kont naturali, lifetime natural, jiġifieri qatt ma missejt id-drogi u dejjem kellimt kontra d-drogi fis-sports. Issa ħanieħu din l-opportunità biex nitkellem kontra drogi fis-sports ukoll.
u dejjem ngħid lit-tfal biex ma jieħux dawn il-drogi, m'hemmx għalfejn dawn il-drogi. Kif jgħidu bl-Ingliż, you can be strong without these drugs. Tifhem? M'hemmx għalfejn. U dik hekk nixtieq ngħid ningrazzja l-pubbliku għal appoġġ. Ħanagħmel ħilti għalkemm qiegħed jien naturali diffiċli ħafna biex teba imma ħanagħmel ħilti biex nagħmel minn kollox għal Malta u l-Maltin u għawċin kollha. Ningrazzjak. Ciao ħbib. Ciao.